Fir-rendi kont tiegħu tal-każ il-prosekutur Nivella qal li l-prosekuzzjoni se tipprovaturi kif Melvin Tewma aġixa ta' intermedjarju bejn Jorgen Fenech u dawk li wettqu l-qtil u elenka l-allegat arranġament finanzjarju li sar biex tkun tista' tinqatel Daphne Caruana Galizia. Fost oħrajn irrefera l-laqgħa li saret f'April tal-2017 f'ristorant f'Porto Maso, meta Fenech allegatament talab lil Tewma biex isiblu lil xi ħadd biex joqtol lill-ġurnalista għax kienet se tiżvela storja fuq it-tiju tiegħu. Hawn Tewma refera l-aħwa De Giorgio. Għalli l-għada Tewma ltaqa' mal-Fred De Giorgio spjegalu kellu mandant għal qtil ta' Caruana Galizia iżda qatt ma semma lil Fenech. Żied li De Giorgio talab lil Tewma 150,000 euro, 30,000 minnhom depożitu bil-qudiem waqt il-kumplament jitħallsu wara twettiq tal-omiċidju. Għalli b'kollox Fenech għadda mal-400,000 euro lil Tewma biex ikopri l-ispejjeż tal-avukati tal-aħwa De Giorgio. Dan wara li f'operazzjoni kbira l-Pulizija Maltija arrestathom 50 jum wara l-omiċidju ta' Caruana Galizia. Dr. Vella qal li matul il-ġuri se jixed persuna li ra l-esplużjoni sseħħ quddiem għajnejh. Iddeskriva dan il-qtil bħala barbaru, tant li wassal biex fl-aħħar mument ta' ħajjita Caruana Galizia nstemet werzaq. Il-prosekutur qal li matul il-ġuri se jinstemaw xhieda u jiġu sebiti provi li skont il-prosekuzzjoni jorbtu lill-akkużat mal-qtil ta' ġurnalista. Argumenta li l-rwol ta' Fenech kien kruċjali biex seħħel qtil u sostna li kieku Fenech ma ħallas u ma kellimx lil naħwa De Giorgio, Daphne għada ħajja. Żied jispjega li Fenech ta' direzzjoni lil Tewma biex jikkuntattja lil De Giorgio u fisser dan bħala ftehim komplut. Sostna li l-pjan mhux tal-li sar iżda twettaq. Żied li kien Fenech li tal-ordni biex il-pjan iseħħ u fil-jiem li ġejjin diversi xhieda sostnuta b'evidenza bħal recordings se jikkonfermaw dan kollu. Hawnhekk żied jgħid lill-ġurati li fil-ġuri d-difiża se ssemmi nies oħra u tipprova semmihom biex l-attenzjoni ma tibqax fuq Fenech. Sostna li l-ġurati jridu jaraw hekk Fenech u xħati għax huwa qed jaffaċċja l-akkużi. Fakkar li Vince Muscat il koħħu ingħata l-proklama u identifika lil Melvin Tewma li wkoll ingħata l-proklama għax żvela dak kollu li seħħ u li wassal għall-akkużi fil-konfront ta' Fenech. Wara ġa fakkar lill-ġurati biex warbu kull informazzjoni li setgħu semgħu jew raw barra l-awla u jibbażaw id-deċiżjoni tagħhom biss fuq il-provi li se jitresqu matul il-ġuri.